L-għażla ta' 8 ta' Ġunju hija relevanti għal kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela quddiem folla numeruża fil-Pjazza taż-Żejtun waqt il-ftuħ tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta tagħna. Il-Prim Ministru żied jgħid kif id-deċiżjoni li se tittieħed nhar it-8 ta' Ġunju hija deċiżjoni dwar il-futur ta' pajjiżna u l-komunitajiet li ngħixu fihom. It-8 ta' Ġunju huwa jum ta' deċiżjonijiet mill-iktar rilevanti. Se nażlu dakinhar x'irridu mill-komunitajiet tagħna, x'irridu minn kull waħda mill-lokalitajiet tagħna. Lil min iridu jmexxihom ukoll. Hija għażla ċara ta' min aħna rridu li jmexxi il-lokalitajiet tagħna. Il-Prim Ministru sostna kif l-idea tal-Gvern jimxu jitfit ma' xewqat tal-poplu, hekk kif l-1000 proposta li vvota lihom il-poplu lura f'Marzu tal-2022 se jsarfu f'1000 kisba. Dr. Abela żied jgħid kif dawn il-proposti jridu jingħaqdu mal-ħtiġijiet tal-lokal tagħhom, hekk kif ix-xewqat fuq bażi lokali għandhom jitwasslu aktar malajr. Kien għalhekk li l-Prim Ministru ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jiġi mniedi programm ta' għajnuna b'saħħtu sabiex jgħin lill-kunsilli lokali li se jingħaqad ma' firxa wiesa ta' proġetti ta' kollaborazzjoni u sinerġija bejn il-Gvern ċentrali u l-Gvern lokali. Ninsab f'pożizzjoni illi nista' nħabbar illi fil-jiem li ġejjin bħala Gvern se nkunu qed inniedu programm b'saħħtu ġdid ta' għajnuna lill-kunsilli lokali kollha tagħna. Proġetti ta' sinerġija bejn il-Gvern lokali u l-Gvern ċentrali fejn nindividwalizzaw x'inhuma x-xewqat tal-kunsilli tagħna u nwettquhom imbagħad. Il-Prim Ministru tkellem dwar ir-relevanza li jġor miegħu l-appuntament elettorali ta' 8 ta' Ġunju fejn irridu nażlu dak li rridu għall-lokalitajiet tagħna u lil min irridu li jmexxihom. Dr. Abela żied jgħid kif il-Partit Laburista se jippreżenta tim ta' esperjenza imżewwa wkoll b'wuċuħ ġodda. Filwaqt li appella lil kulħadd sabiex f'nhar l-ewwel ta' Mejju jingħaqad fil-Belt Valletta mal-Partit Laburista, il-Prim Ministru qal kif is-seba' ġimgħat li ġejjin se jkollha man wieħed li jingħata l-ħen aktar b'saħħtu lill-poplu u lil min iħobb lil pajjiżna. Deħlin għal das 7 ġimgħat li ġejjin ban wieħed biex nagħtu vuċi dejjem aktar b'saħħitha lil kull wieħed u waħda minnkom, biex dejjem nagħtu vuċi aktar b'saħħitha lil kull min iħobb lil Malta u għawdex eżiż tagħna. Huwa temm jgħid kif il-poplu m'għandu jħalli l-ħadd ireġġa' l-arloġġ lura. Ejja naħdmu ħalli nikkonvinċu iktar li dak li kiseb dan il-pajjiż mhux se nħallu lil ħadd li jħassru, mhux se nħallu l-ħadd ireġġa' l-arloġġ lura. Anzi, ma dak li ksibna irridu niksbu iktar u iktar għax hekk jixraqlu pajjiżna ekonomija aktar b'saħħitha, kisbiet soċjali aktar b'saħħithom, hekk jixraqlu il-poplu għażiż tagħna Malta l-ewwel u qabel kollox, għawdex u Malta l-ewwel u qabel kollox, hekk flimkien inkomplu wettqu, hekk flimkien inkomplu insaħħu Malta